Il-Gvern ser ikun qed joffri rifużjoni fuq il-miżati tal-operaturi tal-vapuri li daħlu fil-Port Ħieles u ħaddiema oħra tal-merkanzija fl-eqqel tal-pandemija. Rifużjonijiet li jkopru sa 35% tal-ispejjeż tagħhom u li għalihom il-Gvern Malti alloka 2,080,000 euro. Dan tħabbar fl-Uffiċini ta' Transport Malta e kif ġie spjegat li rifużjonijiet ta' dawn l-ispejjeż ser japplikaw għal dawk li ħadmu bejn Diċembru tal-2019 u Mejju 2020. B'kollox 1357 sejħiet ta' vapuri fil-port, 24,719 il-container u 14,755 trailer ser ikunu eligibbli għal din l-iskema. Dwar din l-iskema One News tkellem mal-kaptan David Buġejja. F'perjodu daqshekk diffiċli fejn kulħadd kellu restrizzjonijiet, ħajjingħata refund fuq spejjeż illi tiġa tħallsu. Kull darba li jidħol vapur iħallas tas-servizzi tal-port, iħallas tal-pilotaġġ, iħallas tal-irmiġġi u ta' dak l-ispiża globali ħanatu lura 35%. Ġi spjegat ukoll kif ma hemmx bżonn applikazzjonijiet għal din l-iskema e kif Transport Malta għandha l-informazzjoni kollha. B'hekk fi żmien qasir hija ser tkun qed tikkuntattja lil dawk kollha eliġibbli bl-ammonti li huma dovuti. Intant il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri sostna punt kruċjali wara din l-iskema, dik li affarijiet bażiċi bħall-ikel ma jolewx fil-prezz. Ridna sta li nissapportjaw din l-industrija sabiex dawk l-ispejjeż anke minħabba l-kwistjoni tal-Covid, spejjeż amministrativi oħra kemm jista' jkun innaqsuhom ħalli dawn ma jkunux ta' pis li mbagħad jirriżultaw fi prezzijiet iktar għolja. U din l-iskema proprju għandha dak il-għan li nassistu l-industrija sabiex bekk inkun nassiguraw il-prezzijiet jibqgħu kemm jista' jkun stabbli. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Trasport Ian Borġ saħaq ukoll fuq l-effiċjenza tat-trasport f'Malta, speċjalment dak marittimu. Illum qed nirrikonoxxu l kull min jaħdem fil-qasam marittimu mhux biss bħala ħaddiema essenzjali imma anke billi nikkumpensawhom għal spejjeż li huma ġarrew f'dawn iż-żminijiet fejn kienu kruċjali li jkomplu jġibulna l-merkanzija ħalli meta mmorru tal-ħanut meta mmorru fl-ispiżeriji inkomplu nsibu l-prodotti u anke biex dak ix-xogħol li baqa' jinħadem fil-fabbriki tagħna ikun esportat il barra.